Kellha tkun laqgħa li tixħed id-disgwit intern li jeżisti fil-Partit Nazzjonalista dik li saret tal-membri tal-Eżekuttiv tal-istess partit it-tnejn filgħaxija bilgħani li jkunu approvati l-kandidati nazzjonalisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej minkejja kull attentat li għamel Simon Busuttil biex jikseb l-appoġġ tal-Eżekuttiv għall-lista ta' kandidati li ppreżenta wara li sar skrutinju minn kummissjoni illi ħatar huwa stess l-ebda kandidat ma ġie approvat b'mod unanimu. Fil-fatt meta l-Eżekuttiv intalab jieħu vot permezz ta' show of hands għall-lista ta' kandidatura kien hemm numru konsiderevoli ta' membri ta' l-Eżekuttiv illi ma vvutawx favur u minflok astjenew. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalu illi din kienet l-ewwel darba illi lista ta' kandidati għall-elezzjonijiet ippreżentata mill-kap tal-partit ma sabitx l-appoġġ unanimu tal-Eżekuttiv dan jixhed id-disgwit intern li jeżisti fost il-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Waqt il-laqgħa kien hemm intalab li l-ismijiet ta' dawk li kienu kkonsidrati mill-Kummissjoni kellhom jissemmew fil-laqgħa iżda l-kap Simon Busuttil baqa' jaħbid l-informazzjoni u jinsisti li l-ismijiet ta' min intażel biss kellhom jixxandru. Oħrajn ilmentaw illi l-Eżekuttiv kellu dritt ikun jaf għalfejn il-Kummissjoni resqed biss dawk l-ismijiet li ħafna minnhom ma kinux magħrufa mal-membri tal-Eżekuttiv u jekk hemm xi iktar ismijiet li jistgħu jiġu ppreżentati iktar il qudiem dan qajjem disapprovazzjoni minn uħud mill-membri tal-Eżekuttiv il qalu li l-partit ma jridx jitgħallem mill-iżbalji tal-passat u l laqgħat tal-Eżekuttiv qed jispiċċaw talking shop.